Jien per eżempju meta tela il-Partit Laburista f'2013, kien hemm bżonna bidla. Nazzissi kienu ilhom hemm, għajjew, dejjem l-istess nies, kemm bżonna l-bidla. Kienet tajba l-bidla? Inti tajli. Qed insaqsik. Għala bibu da. Qed insaqsik. Jien l-intervistatur ta' għek pilom mux billi fik seba pit. Le ħanem xej kollu. Kienet tajba l-bidla? Kienet tajba, mbagħad għalaw l-affarijiet li għalaw kollox. Tafhem vodiri kienaw il-ġid. Inti kellek. Mela kienaw il-ġid fil-pajjiż, kibret l-ekonomija. Tajjeb. Imma l-lum il-ġurnata. Kienet worth it, ovvijament l-ekonomija kitbert, blik xaġa li hija innegabli. Imma il-prezz li tħallas għalik. Qed nħallsu press arresti jew l-lum il-ġurnata. Għalik, il-prezz li tħallas biex l-ekonomija kibret kif kibret. Ma hu ħafna affarijiet li jista' jingħad naf il-popolazzjoni żdiedet mod li qed tagħmel ħafna stress fuq il-komunitajiet, fuq l-infrastruttura, kif ġi żviluppat il-pajjiż qed jagħmel ħafna stress fuq l-ambjent u ħwejjeġ oħrajn. Dan il-prezz li tħallas biex l-ekonomija waslet fejn waslet, inti tħoss li kien worth it? Le, ma kienx worth it. Għax qed imbagħtu l-konsegwenzi. Qed imbagħtu għala għax tant kibret l-ekonomija, kollu sploda. Jiena biex inħallas fejn noqgħod, ħallas 710 fix-xahar. Sota ġok. Mhux hekk? Meta jiena kont ħallas 160. Tela 710. Fejn noqgħod jitnitla għax sitir kien għandu bżonn il-postu, qed infittex. Mhux qed infsib qas minn 1200, 1300, 1500. Min fejn saħħalas? Min fejn saħħalas jien? Paga, mela, sorry, mela. Ma rix nistema għastaf kif naqbad ngħidilek, jgħidu l-faqar u faqar. Jien naħossni bis-serjetà dina qed ngħix fil-faqar. Bl-akbar serjetà ngħidha, b'responsabilità ngħidha dina. Jien meta l-ħaq sindku ma stajtx imur għax-xogħol u nkun sindku. Għax jiena jekk sa nkun sindku, irid nkun sindku on the street inkollu hemm u kollox. Ma kif tista' tmur għax-xogħol u tmur għal-laqgħat u kollox. Allora reżenjajt mix-xogħol. Jiena l-onorarja ta' sindku hija jien naqbad fidejja 1522. U daqshekk m'għandekx impjieg ieħor? M'għandix impjieg ieħor. Issa minnhom jien taqbad waqta 710 kera. Xieqpalek. Milli jibqalek bħala sindku, mobile li taħalsu jien. Il-laqatu kollox fejn tmur, diesel, welter, karozza kollox, għax dik onorarja. Għalhekk jien dejjem ngħid li sindki, li jkunu vera sindki full time u nkollu jiddedikaw il-ħin għall-lokaleta tagħhom għandhom ikollhom naqra salarju aħjar. U di għalhekk qed ngħidlek kważi tgħix fil-faqar, dawlu l-ilma, il-cable jew il-go, biex ma mhux reklami, wadiri, it's not a joke. Dak li ma tkellimtu mal-Prim Ministru, meta kelli laqa mal-Prim Ministru, ftaħt qalbi qatlu. Qatlu għax għodu jgħidu faqar, tgħidli wejja. Għax nista' ma naqrekrak kif qed ngħidha din. Jiddispjaċik li tagħmel dan is-sagrifiċċju? Laqqa xejn. Għax il-lokalità tiegħi nħobba l-lokalità tiegħi. U nagħmel minn kollox għall-lokalità tiegħi. Ġifieri għalik li tgħix b'daqshekk stringenzi finanzjarji ma jimpurtax għax ix-xogħol li qed tagħmel bħalissa qed jagħtik ħafna skop u. Mela ngħidlek għal wkoll, mela qed ngħidlek kien għamilt 47 sena naħdem għall-familja. Il-business nbieħ u jisek mela kont għandek dak il-47 years taħdem ma' familja. U bat tispiċċa ma' barranin, jisek ħossak daqra differenti. U vadir bekk għamilt il-move ukoll, imma qed imbagħti. U tgħidli hekk u xwertit. Jiena jatem biex naħdem għall-lokalità tiegħi. Mela tlaqna.